Tlet karattri għal qalb it-tfal li s-soltu jarawhom fuq it-televiżjoni spiċċaw wara bibhom u jekk ma tridx selmulhom. Din kienet inizjattiva mill-isbaħ biex tferraħ l-tfal f'dan iż-żmien ta' sfida meta ċkejknin tilfu r-rutina tal-ġurnata, il-bogħod mill-iskola u minn sħabhom. Murna fit-toroq ta' Ħalqormi fejn hemmhekk rajna l-tfal joħorġu b'entużjażmu fil-galleriji u jiselmu lil dawk li kienu janimawhom. Fuq fom it-tfal spikkati tbissima anke hekk bħalissa qed jifhmu bil-mod tagħhom dan iż-żmien diffiċli tal-imxija tal-coronavirus. Din l-inizjattiva ittieħdet mill-grupp Pintoninu fih dan is-Soċjetà Filarmonika Pinto Banda San Bastian. Bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli u qed nippruvaw minn naqra li nistgħu nagħmlu aħna induru Ħalqormi biex inferħu t-tfal. It-tfal qegħdin jieħdu gost ħafna, għadna kemm għamilna ħafna toroq, għaw Ħalqormi kważi mżejjen kollu bżieża u kulħadd jistenna bil-ħerqa u din hija xi ħaġa sabiħa, inizjattiva sabiħa li għalkemm aħna mis-Soċjetà ta' San Bastian għadna żewġ parroċċi flimkien. Ma naqasx ukoll li dawn il-karattri qasmu ftit ċikkulata tal-itfal u awguraw tifla partikolari li għalqet eluq snina f'dan iż-żmien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.